Hamruno Valletta Sauce Miete Legioni Tal SS Treferi Philip Ajus Combatauer Derby Tipia Corner Kif hawnhekk fl-ispont tistgħu tisimgħu wkoll iżmu żejjed madħul tal-plejers żewġ naħa d-dinja d-daqqa tal-asta Massimo Grima li ħabtet mal minn duda. Hogg imiss il-ballun mbagħad mal minn duda u għalhekk ikun corner għal Hamrun Spartans l-aħħar 5 minuti u dan huwa l-mument fejn għat-top party Blade tek il-fuq Pereira ma jħux il-ballun ta' Valletta illi għal darba kienet differenti mill erba wieħed li skoltu jimposta Jesmond Zarapa dan huwa l-gol fil-55 minuta skorjat minn Steve Borg il-difensur ċentrali illi ġie trasferit żewġ staġunilu minn ma' Mostal ma' Valletta illi ħad din l-opportunità tal-ballun mod ilu b'mod deluxus minn Denis Dos Santos forsi nemm il-protesti naħa ta' Steve Bonici u forsi il-protesti tiegħu kienu ġustifikati għal mod kif wasal il-ballun għand Steve Borg Steve Bonici bin-numru 28 jipprotesta wara il-gowl ma' referi tal-ju ġi imbottat u maqluħ minn fuq il-ballun iżda kollox regolari għal referi Chris Lautier. Il-konklużjoni mbagħad biex fl-axħar kien hemm din l-opportunità kbira għal Massimo Grima kważi joħjar sajdu żgur f'pożizzjoni offside ma jkunx hemm segnalazzjoni tal-referi jimmessi għal ballun Massimo Grima. Qabel rajna wkoll il-moment fejn seta' wkoll Valletta għalqu l-partita daqqa tal-asta Peter Cizoba għan-Izoba li ta' l-illużjoni tal-gol Peter Sport fuq il-ballun ta' Dos Santos. Dan hekk huwa il- Tnejn xejn ta' Valletta skorjat minn Omoni Gotem il-Hamrun Spartans u Valletta tnejn l-huma spiċċaw jilagħbu baxar plejers kull wieħed l-ewwel fuq ammunizzjoni doppja Martin Hrubxa għal Hamrun Spartans u ktar tard Dyson Falzon ammunizzjoni doppja li żewġ timijiet li spiċċaw jilagħbu baxar. Osservaw kif dar bil-ballun tajjeb Omoni Gotem u għadda il-ballun bejn Omar Borg u l-asta zbalta Nikola ta' Jovan Vukanic illi prova idur fuq in-naħa tal-xelluk tiegħu ir-regala biex jgħidu fuq platt tal-fidda il-ballun l-Omonigo Temil li minn hemmhekk faċli għalih jeleb il-Omar Borg.